jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja għall-Alla, glorja tas-Sinjur. Infaħru, nberku, naduraw, nadruċi. Irrodulek ħajja, glorja kbira tiegħek. U li għadna sultan tas-sajja. Għadna missier ġisna kollox. U li jimen waħdini Ġesu Kristu. U li għadna ħarfkarna bin il-missier. Intli tneħħi l-nubin tal-dinja, ħenna għalina. Intli tneħħi l-nubin tal-dinja, il-ħattat tagħna. Intli jieħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Aziz, inti waħdek Mulej, inti waħdek Loli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu. Glorja tal-missier Alla. Nitolbu u Alla ta' seta bla tarf taħkem fuq kollox fis-sema u l-ard, isma' bit-tiba it-talb tal-poplu tiegħek u għati il-paċi fi żmienha b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Samwel kien mindud fit-tempju tal-Mulej fejn kien hemm l-Arka ta' Alla. Il-Mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għand Eli. Hawn jien qallu, għalfejn sejjaħtli? Ma sejjaħtlekx wieġeb, erġa' mur imtiet u reġa' mar jorqod. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samwel. U Samwel qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli? Ma sejjaħtlekx ibni wieġeb, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma rafx il-Mulej u anqas kienet għadha ma tarfitlu l-kelma tal-Mulej. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli? U Eli fehem li l-Mulej kien qed jissejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samwel, mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb, tkellem Mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu. U l-Mulej ġie waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra, Samwel, Samwel. U Samwel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-Mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-Mulej roddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-Mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Edit li fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma tittaxxabx sagrifiċċju offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vitilmi tal-ħeruq u ta' tpattija, imbagħad jien qed hawn jien ġej ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej dan int tafu, ngħidu flimkien hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, il-ġisem mhuwiex għaż-żina iżda l-Mulej, u l-Mulej huwa l-ġisem. U Alla qajjem il-Mulej u jqajjem lilna wkoll bil-qawwa tiegħu. Ma tafux li l-ġisma tagħkom huma membri ta' Kristu? Min jingħaqad mal-Mulej u ruħ waħda miegħu. Aħarbu ż-żina, kull ġnub li wieħed jagħmel u l-barra minn ġismu. Iżda min jagħmel iż-żina ikun qed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux li ġisimkom hu tempju tal-Ispiritu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla? Ma tafux li intom xtaqkom infuskom? Bilgħoli kontu mixtrija, mela tuġġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom.
Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla jekk joġobkom qumu bil-iqfa l-Evanġelu. Sibna l-Messija, il-grazzja u l-verità seħħu permezz tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġwanni kien hemm ma' 2 mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mexxin warajh u qalilhom: xi tridu? Iżda huma staqsewh: Rabbi, li tfisser Mgħallem, fejn toqgħod? U weġibhom: ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Wieħed mit-2 li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri, hu xmun Pietru. L-ewwel m'għamel mar isib lil ħuh u qallu: sibna il-Messija li tfisser Kristu, u ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: inti xmun bin Ġwanni. Inti tissejjaħ Kefas jew Pietru. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kikolli nsaqsi lill-familji, liż-żgħażagħ, lis-saċerdot, lil dawk li daħlu fl-użu tar-raġuni, mistoqsija li xi ftit jew ieħor il-koll kemm aħna nagħmlu, x'qed infittex f'ħajti u lil min. Jekk tibdew tindunaw il-moħħ li beħżejjinna l-bambin, ir-raġuni, tenna biex nistaqsu, u l-fidi bl-imħabba tal-qalb tenna biex nirrispondu. Għandna ġurnata tipika ta' Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Ġwann jimmarka anke l-ħin bħal meta żewġ ħarajjes, żewġ maħbubin ikunu iltaqgħu u iltaqet l-imħabba tagħhom u tibqa' tiftakar il-post, il-mument, l-okkażjoni, il-ħin. Hawnhekk ukoll hawn miktub l-4 ta' wara nofsinhar. Ħammorru bil-mod. Wara li Ġwanni jinduna li Ġesu huwa il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, iħares u jarah ġej lejh. Jara l-Ġesu ġej lejh. U l-verb tħares qed ninduna x'hemm ġo fejk. Huwa verb li San Ġwann jużah darbtejn biss fil-Vanġelu. Dak li qrajna llum fil-Vanġelu kollu jinstab hawnhekk. Ta' min għandu ħarsa li taqra l-qalb. U Ġwanni jarah ġej lejh u jiddan il-ħaruf tal-Alla.
mhux l-iljun feroċi ta' Alla, mhux il-lupu, imma il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub jew id-dnubiet, imiktar id-dnub li qed jagħmel id-dinja diżumana, id-dnub tad-dinja. Interessanti. L-għada ma jkunx waħdu. Hemm tnejn miegħu. Wieħed għandu isem, Indri, u l-ieħor m'hemmx isem biex aħna inħossuna li qegħdin hemmhekk. F'dik il-persuna li m'għandix isem. Kull wieħed u kull waħda minna. Tħallna f'din ix-xena tal-Vanġelu. U Ġwanni jgħid araw, behold, araw il-ħaruf ta' Alla. Dak li twieled biex b'demmu kienu jifhmuha din tal-ħaruf. Id-dem tal-ħaruf li minnu l-qerriedi ma għaddiex, ma daħalx fid-djar tal-Lut, imma daħal fejn ma kienx immarkat bid-dem tal-ħaruf, id-djar tal-Eġizzjani biex jeqret. Minna dak id-dem u għad-dem ta' Kristu fuq is-salib, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. L-istess Iżajja jgħid bħal ħaruf siket meħud għal qatla fidejn min iġorru, ma fetaħx fommu, imma bil-mewt ta' dal-ħaruf intom bil-pjagi tiegħu sibtu il-fejqan kemmu sabiħ il-kelma talla. U issa dawn qed jifhmu li ġi xi ħadd biex lilek ma jħallikx fid-dnub, ma jħallikx fid-dwejjaq, u xi kultant tejtuf bla sens u kif nieħu paċenzja b'żewġi, b'marti, kif nieħu paċenzja b'sieħbi, kif nieħu paċenzja b'dis-sitwazzjoni. Jekk toqgħodu attenti, l-ewwel domanda li jagħmel Ġesu lil dawk li qed ifittxu allura lilna xi tridu? X'qed tfittxu fil-ħajja? Interessanti li San Ġwan did-domanda jerġa' jpoġġiha fuq fom Ġesu. Minn hawnhekk qiegħda l-ewwel kliem ta' Ġesu. Xi tridu? Speċi jien ġejt biex nimlilkom qalbkom. Interessanti li San Ġwan issa ipoġġi did-domanda fil-qawmien meta Marjam ta' Magdala tmur tfittex il-Ġesu u ssib il-qabar vojt u x'jgħidilha? Lil min qiegħda tfittex smajta? Jien ġejt biex dak li qed tfittex ikun dak li veru jtik il-ħajja, jtik is-sens tal-ħajja, jtik il-paċi. Saqsuh il dak iż-żagħżugħ jew dik it-tfajla li daħlu fit-tlieta l-erba' ta' wara ta' filgħodu dal-għodu. U saqsi imma inti x'inti tfittex eżatt? Il-min juża l-kannabis pereżempju mhux għal skop mediċinali biex jinsa jew jaljena jew jaqbad vizzju. Għax il-messaġġ iridu nagħtuh tajjeb, ma tajnieħx tajjeb disgrazzjatament, għax il-flagell qed narawh pjaga kbira, U tgħidlu immint b'dal-konsum tal-alkoħol, x'int tfittex? Bil-vjolenza domestika, x'int tfittex? Bis-swat jew bil-lob tal-azzart, x'inti tfittex? U nistgħu nibqgħu sejrin aħna fil-ħafna dnubiet u nuqqasijiet li nagħmlu u ngħid imma jimpropju. X'qed infittex jekk m'għandix il-ferħ ta' qalbi? Ġesu dar lejhom u rawhom mexxin warah. Interessanti. Malli Ġwanni jgħidilhom danu dawk telqu marru. Meta jien nagħmel esperjenza ta' Ġesu fil-qudiesa, fil-priedka, fil-kelma tiegħu, jien immur warah. Ma noqgħodx inqis għax hu biex iħobbni ħallas prezz. Ma għadx iqis kemm aħna ħanoffenduh, kemm aħna se nkunu doppja faċċja miegħu. Ma għadx iqis dan. U ħallas b'demmu prezz għoli biex ħadd minna ma jintilef. U mbagħad x'in jgħidilhom xi tridu jgħidulu Mgħallem, issa interessanti. Hekk interessanti għaliex normalment fi żmien Ġesu kien l-istudent li jażel li Mgħallem. U Rabbi Mgħallem kien hemm ħafna. U allura qed jgħidulu int li għandek l-awtorità, int li għażiltna, int li qedtilna xi tridu aħna ġejjin warajk. U issa jgħidulu huma fejn toqgħod? Fejn toqgħod impressjonanti li waqt li Mgħallmin
rabbuni, rabbi, kellu d-dar jew kellu l-iskola fejn jgħallem, Ġesu jgħidilhom ejja waraw. M'għandix indirizz, m'għandix bib, anzi f'mument minnhom jgħidilhom la safar tal-ajru għandhom il-bejtiet, l-pupa għandhom l-għerien, il-volpijiet għandhom l-għerien, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imitrasu, ejja għamlu l-esperjenza. U esperjenza mhux ifisser il-qudiesa biss, ifisser l-imħabba. Il-min tħobb tiftakar fih, il-min tħobb dbati għalih, il-min tħobb tkun lest li tagħti ħajtek għalih, u għalhekk qed jgħidulu fejn toqgħod ejja u wara. U Ġesu jieħodhom għal din l-esperjenza u marru u raw il-velb qed tara fejn kien joqgħod, raw din l-esperjenza u dakinhar baqgħu dal-verb ukoll importanti għal San Ġwan. Rimanenti li tibqa' miegħu. Tafu għaliex? Għax qabel ġieħu aħna ma ngħidux ej joqgħod u ġie joqgħod magħna. Min iħobbni jaraf li jien inħobb il-missier u jien missier niġu u namru għandu. Mhux l-affarijiet tad-dinja se jimlew il-qalbna. U di tgħiduha intom. Mhux il-ħwejjeġ tad-dinja, mhux il-karrieri, mhux dak kollu li jista' jkollha d-dinja. Jimla l-qalb dak li jagħmel il-qalb. Int ħlaqtni għalik u dak qalbi ma tintelaq jekk ma timteliex bejk. Dak qed jgħidha min għamel esperjenza tal-inqas 9 snin il-bot minn Alla, Sant Wistin. U mbagħad ma kellhomx l-arloġġ, imma jgħid kien il-ħabta ta' wara nofsinhar, bħal meta dik l-imħabba tiltaqa'. Jimmarkaw il-ħin, imma interessanti, dixrit niżilha wara li niżel il-post fejn kienu d-deskrizzjoni, kważi x'qed isaqsu x'qed jgħidu, wara li jarawhom jimxu warajh, issa qed jgħidilna l-erba' din li jenna x'tinteressana u żgur li tinteressana. Għax kienu jqisu l-ġurnata bix-xemx u issa waslet biex tispiċċa ġurnata oħra mal-5 ta' wara nofsinhar. U baqgħu jiftakruh dak il-post. Dak il-ħin, imma mhux biss, għaliex issa se jibda jum ġdid. Ħadd ispiċċa ġurnata oħra, mhux bħala ħin kronoloġija. Issa li ġejt int il-ħaruf Talla, issa li ltqajt miegħek, issa li ndunajt kemm inti tħobbni, issa li ndunajt kemm inti ġaħejjejt li post fejn se nkun, issa li ndunajt kemm il-paċi ma tinxtarax bil-flus imma nsiba biż-bik, issa li ndunajt li s-sens tal-ħajja tiegħi fuq din l-art nibni l-eternità bih għax hemm inti u imnallem inti għax bik insib kollox u mingħajrek nitlaf kollox. Dawn jgħidu wasal dak li beda żmien ġdid, jum ġdid li huwa Kristu. U hawnhekk x'jiġri. Il-Pietru li mar imbagħad grazzi għal Indrej, għax Indrej l-ewwel tiltaqa' ma' Ġesu, imma mbagħad imur jgħidilhu għax l-imħabba tittieħed. U li jedek jgħidulek, imminti għax tmur il-Knisja, u aħna xi kultant ma nafux inwieġbu, imminti għax titlob lill-Alla meta inti ma qlajtx quddiem dik il-marda, u aħna nistallaw, imminti għax bqajt iġġorr is-salib, qisu ħadd ma jekkalkulak, mintejja li inti titlob u ma qlajtx, jew tmur il-Knisja u tipprova tkun aħjar mill-oħrajn, għax Alla jibgħat ix-xita tiegħu fuq it-tajbin u l-ħżiena, u lilek ma preferikx, u inx ħadd wieġeb. U Pietru hawnhekk jiġi bis-saħħa ta' Andrej. Il-fidi tagħna tiġi tittieħed mill-imħabba. Ma ġiex il-jun ġie ħaruf, ma ġiex lupu, ma ġiex tiran, ma ġiex xi ħadd kbir, ġie ħaruf meħu tal-qatla biex jifdina, seta' jagħżel mod ieħor biex joħodna l-ġenna, imma ħada billi ħalla d-dinja tkun lupu u l-jum feroċi u attenti ħbib tiegħi. Ġi neħħid nub tad-dinja għax aħna sirna l-pup u qed jgħidilna kunu bħali ġwejdin taqalpumli, imma naħsbu li d-dinja u l-eternità jew il-prosperità tinduna b'dak li qed nikkumbinaw. Araw, gwerra kuljum. Gwerra kuljum, gwerra kuljum. Fejn sa naslu ma nafux, waraw bejnietna. Araw in-nuqqas ta' paċi ta' bejnietna, araw in-nuqqas ta' rispett, inutli noqogħdu ngħidu Fader fiex ġejna. Fiex waslet id-dinja, fejn ħajkunu wliedna, fejn ġibnija d-dinja. Għax aħna qed nibnu d-dinja mingħajr Alla, soċjetà mingħajr il-varuli tal-Alla, u nafu ħbib tiegħi li tiżra taħsad, li tiżra taħsad. Jekk tiżra fid-dmuħ tista' taħsad fil-ferħ.
nispiċċa l-aħħar vers. Sibna l-Messija, sibna dak li huwa l-midluk. Ara, l-imħabba li tittieħed. Morru fil-paċi ta' Kristu ma spiċċax kollox wara l-quddisa, l-imħabba li tittieħed. Imbagħad jgħidlu Ġesu ħares lejh. Ara dil-ħarsa li tinfet il-qalb. It-tieni verb. U jien ngħidlu llum x'nitqarben Ġesu ħares lejja x'issejb tgerfejx jew ordni. Ġesu ħares lejh. Inti tafni. Inti tarafni. Int ma tarax il-qoxra ta' barra. Mbagħad jgħidlu, inti xmun. Xmun. Bin Ġwanni, aktarx li għax huwa d-disċiplu ta' Ġwanni l-Battista. Li mbagħad jerġa' jgħidilu fl-aħħar ta' dal-Vanġelu, xmun bin Ġwanni. Nafa l-esperjenza tiegħek. Tħobbni int? Inti tissejjaħ Kefa. Kefas hija l-blata. Pietru. Fuqek nibni il-knisja tiegħi, il-blata, is-setat tal-infern ma jelbuwiex, tafu għax qed jgħidlu hekk. Natik l-infietaħ tas-saltna biex dak li torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewiet u dak li tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Meta niltaqa' miegħu ħajti tista' tinbidel. Imma qatt tal-lar x'inti tfittex? Dak li ħajtek se jitfaħħa għall-lar jew li tkun ma' Alla, għal grazzja tal-Alla għall-aħjar. Il-Madonna ta' Pinu kapaċi tallimna. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem b'fomm il-profeti, knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqarma mudja waħda għall-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. U din minn di domanda xi tridu u x'qed tfittxu ir-resq talb tagħna. Ejn lill-Knisja, l-isqof tagħna Anton, il-Papa Franġisku, is-saċerdoti u d-djakni l-aktar dawk li se jippritkaw illum biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu iwasslu lil dak li jimla l-ħajja tagħna u l-qlub tagħna nitolbu ismana. Għal darb'oħra gwerra oħra, armamenti oħra, qtil ieħor biex il-mulej ikollu ħnina minna, ikollu ħnina minna u aħna nfittxu l-paċi fil-qlub, fil-familji u fl-umanità. Partikolarment il-paċi li jagħti s-sagrament tal-qrar nitolbu. Grazzi għax-xita li battilna, provdilna l-ħobs ta' kuljum, nirringrazzjawk għas-saħħa li tatina waqt li nkomplu nitolbuk għall-morda tagħna, nitolbu ismana. Hekk jiġu ħafna nies hawnhekk u jikkuntattjaw magħna. U fosthom hemm int f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Nitlob għal dik l-omm illi nhar is-Sibt se tirċievi riżultat fuq saħħitha. Għal dik l-omm żagħżugħa li għandha bidu ta' kanser. Nitlob għal dawk li qed jieħdu il-kura. Għal min jaf li sena waħda baqalu ħajja. Nitolbu għal dak ir-raġel li qiegħed fl-ITU. Nitolbu għal dawk in-nies li qed jieħdu l-formazzjoni tagħhom fosthom is-seminaristi tagħna. Nitlob bl-interċessjoni tal-Madonna għal kull wieħed waħda minnkom
fostom dik il-familja li jixtiequ tarbija, qed jistennew tarbija. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija. Tolbuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qabis li mmulej l-offerta tagħna għamel li tkun ta' fejdat qaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajr il-mulejja la tagħna. Sewa xieraq mulej missier qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu li seħħ fil-misteru tal-Għid, aħna konna meħlusa minn żewġ edewwa kbar, id-dnub u l-mewt, u ġejna msejħin għal seb kbir ta' jum ġdid biex inkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksur, intsejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-aġel. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-għoli tas-sema. Qaddis tas-sew mulej jistħoqlok tifkir tal-ħolqien kollu bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu intagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn fejn titla' x-xemsa nżula issirlek offerta safra. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex tkunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mister. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħaj ħobs, radlek il-ħajr bir qasam tali bix-xikli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata lilek. Ekk ukoll wara li kieħel kalċi reġerat il-ħajr birek tali bix-xikli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-duriet għamlu dan tifkira tiegħu. Dan hu l-misteru tal-fidi.
glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni ġija tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares lill-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel jaħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem tibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed, ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqal dejjem quddiemek. Nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġin Qazza u Manna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, l-Apostli, il-Marti Glorjużi, il-Qaddisi kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba il-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji li inti ridta tinġabar hawn madwarek fil-jum li fih infakru ir-rebħa tiegħek fuq id-dnub u fuq il-mewt. Wettaq mulej fil-fema qaddisa tiegħek lil wliedek kollha kull fejn jinsabu għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna il-mejtin waqt nirrikmandaw l-eżistana mejtin niftakru f'Joseph, Giuseppe u Margherita. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom fis-sewwa tiegħek. Hemm nittamaw li aħna wkoll xi darba għad naslu biex il-koll flimkien li taxqu għal dejjem bis-sett tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm naraw kalla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem infaħruk bi Kristu Sidna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġid kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb vuċi waħda intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum. Eħlisna ntolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnjatijak paċi, paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu dalodu lilna. Inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla. ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
Ringrazzjament tal-wara qalbin. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu, għatina mulej l-Ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda fis-sema hekk ukoll fit-tiba tiegħek lilna tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristus Sidna. Fl-aħħar ta' dil-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet il-Madonna kif kienet hi stess li talbet il-Karmela Grima għax għandna bżonn ħafna talb. Diversi nies, diversi familji qed jitolbu t-talb tagħna u nitlob ukoll għall-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom bit-3 Ave Marijiet lill-Madonna. Infakkarkom li llum tistgħu tmorru tagħtu id-demm, hemm bżonn ħafna tad-demm bejn it-8 u s-sija dalgħodu fil-berġa tax-Xewkija ħudu l-ID card magħkom. Filwaqt li s-sibt li ġej se jsir il-preżentazzjoni ta' ktieb interessanti ħafna dwar il-kwadru, hemm ritratti tajbin ħafna, ix-xogħol li sar fuq ir-restawr tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu u se jkun għall-bejħ hawnhekk propju tistgħu takkwistaw mill-bookshop tal-istess santwarju. Filwaqt li nawguralkom ġurnata tajba nitlob fuqkom il-barka ta' Alla. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.